Fit-tielet kwarta din is-sena l-attività ekonomika f'pajjiżna kienet 5% akbar minn dik irreġistrata sena ilu. Dan meta tkabbir fl-Unjoni Ewropea kien biss ta' 1% li jfisser li l-ekonomija Maltija kibret b'5 darbit aktar. Dan jirriżulta minn stimi proviżorji tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li ġew ippubblikati l-erba' fejn jirriżulta wkoll li fl-ewwel 9 xhur tas-sena l-ekonomija Maltija kibret b'7%. Dan meta istituzzjonijiet internazzjonali bħal Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF u l-Kummissjoni Ewropea kellhom tbassir ta' 5% biss waqt li l-Bank Ċentrali kull ma kien qed ibassar kien tkabbir ta' 4%. Bekk l-ekonomija ta' pajjiżna qed tikber bi kważi doppju ta' dawk imbassar mill-esperti preċedentament. Fl-ewwel 9 xhur tas-sena wkoll kien hemm investiment f'pajjiżna li laħaq 3.1 biljun euro, żieda ta' 7% fuq l-istess perjodu sena qabel. Sa dan it-tant li xprun ta' tkabbir ekonomiku fit-tielet kwart tas-sena kompla jkun il-konsum privat. Fil-fatt, ftit inqas minn nofs tkabbir ekonomiku kien dovut għal konsum akbar mill-familji. Dan kien jirrifletti l-fatt li ġie reġistrat l-ogħla ammont ta' dħul għal ħaddiema li qatt ġie osservat fl-istorja. Dan meta dħul tal-ħaddiema laħaq ċifra rekord ta' 2.3 biljun euro li hu kważi 225 miljun euro akbar mill-ammont ta' dħul osservat fl-2023, żieda ta' 11%. Minn barra titjib fil-konsum kien hemm ukoll bilanċ aħjar tal-pagamenti ta' pajjiżna, kif kien hemm żieda fl-esportazzjoni ta' aktar minn 230 miljun euro. Minkejja s-sitwazzjoni ta' sfidi internazzjonali, il-kompetittività aħjar f'Malta minħabba li protetti mill-prezzijiet għolja tal-enerġija, il-kumpaniji lokali qed jesportaw ħafna. Fl-istess ħin it-turiżmu reġa' laħaq livelli rekord waqt li setturi diġitali komplew jespandu b'rata qawwija. Kważi kwart ta' tkabbir li seħħ kien ġej mis-servizzi professjonali u amministrattivi, is-servizzi finanzjarji u s-settur tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni, indikazzjoni wkoll ta' kemm qed jiżdiedu s-setturi diġitali tal-ekonomija u kemm it-tkabbir ġej minn setturi li joffru impjiegi ta' kwalità. Bil-maqlub ta' dak li kien jiġri qabel l-2013, 10% ta' tkabbir din is-sena u ġenerat mill-manifattura. Kien hemm ukoll kontribut qawwi ħafna mis-settur tal-lukandi u ristoranti, frott li rkupru kbir fit-turiżmu u fis-settur tal-ħwienet, fejn id-domanda domestika baqgħet qawwija mhux bħalma ġara f'pajjiżi madwar fejn il-familji ntlaqtu ħażin ħafna minn politika ta' awsterità.